U l-Partit Laburista li jgawd il-kredibilità u l-kompetenza fit-tmexxija ekonomika, dan kien is-sentiment espress f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mid-Deputat Prim Ministru Ian Borg, il-Ministru Silvio Xkembri u l-kandidat Laburista kien Tazzopardi Flores. Il-Deputat Prim Ministru qal li l-Partit Laburista ħadem u stinka l-tkabbir ekonomiku bla preċedent, tant l-ekonomija triplat minn żmien l-aħħar Gvern Nazzjonalista. Dan kif anke tixet ir-rata ta' impjiegi inkluż dawk ta' kwalità għolja bil-ħolqien ta' setturi ġodda. Fl-isfond ta' dan Dr. Borg qal li anke meta Malta affaċċjat sfidi kbar kawża ta' taqlib internazzjonali kien il-Partit Laburista fil-Gvern li żamm il-prezzijiet stabbli bis-sussidju fil-kontijiet tal-enerġija u l-fuels u nnota wkoll kif il-manifest elettorali Laburista int Malta msejjes fuq dan il-prinċipju li gvern ġdid Laburista ikun miegħek f'kull pass tal-ħajja biex din issir isbaħ eħfef u aħjar dan fil-waqt li jara aktar titjib fl-ekonomija ta' Malta. L-applikazzjonijiet ta' investituri li jkunu konformi mal-prijoritajiet tal-Viżjoni Malta 2050 jiġifieri s-settur diġitali, s-settur marittimu, turiżmu jekk ikun ta' kwalità, l-avjazzjoni u advanced manufacturing, inklużi skemi ta' assistenza, permessi, liċenzji u reġistrazzjoni qed inwedu li dawn ser jieħdu priorità u jiġu proċessati fi qsar żmien. Il-Ministru Xkembri nnota kif l-ekonomiji xi ħaġa dinamika u allura teħtieġ maturità kbira biex titmexxa. Hawn semma kif l-aħħar Gvern Nazzjonalista Malta kellha sitwazzjoni ekonomika batuta u ratolja ta' qatt. Spjega li waqt li fl-ewwel snin ta' Gvern Laburista wara l-2013 saret trasformazzjoni enormi fl-ekonomija, illum pajjiżna hu ċertifikat fost l-aqwa f'dan ir-rigward. Dalgħodu kif ġejt infurmat li ġie ppubblikat dan id-dokument European Digital Capacity Index mill-Politico li jibbaża fuq id-DESI report. Id-DESI report bażikament huwa dak li ikejjillek ir-rati tal-pajjiżi kollha fis-settur tad-digital. Hawnhekk dan ir-rapport jagħmel comparative assessment fuq nista' naqraw how effectively EU member states translate digital policy into real world outcome. U bi pjaċir hawnhekk inħabbar li Malta ġiet klassifikata ir-raba' post. Hawn il-Ministru Xkembri semma kif il-manifest Laburista li ġie approvat fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet qed jara aktar investimenti fin-negozji fost l-oħrajn biex l-ekonomija tkompli tikber bla ma jiżdied il-pis fuq il-poplu Malti wawċi. L-ekonomista u kandidat Laburista Tazzopardi Flores innota kif il-Partit Laburista aktar ma jmur, aktar qed jimmira biex Malta tkompli dejjem tavvanza. Hawnhekk hu għamel referenza għal proposta tal-Partit Laburista fejn kumpaniji kbar ikunu jistgħu jiftħu fostna permezz tas-sistema diġitali e-residency biex bekk Malta tgawdi minn aktar investiment dirett barrani mingħajr pressjoni żejda fuq l-infrastruttura. Tazzopardi Flores ukoll elenka l-fatt kif il-manifest int Malta qed jimmira li l-ħajja tkun eħfef għal kulħadd, inkluż firxa usa ta' servizzi governattivi bħall-investiment fil-qalba diġitali. Dan huwa il-mod ta' kif ridu nkomplu anke nkabru l-ekonomija, kif semma wkoll anke l-Ministru, d-Deputat Prim Ministru ridu nkomplu nkunu anke kreattivi għal mod ta' kif aħna nħolqu ix-xogħol. Nemmen illi fl-aħħar snin it-tkabbir ekonomiku tagħna wkoll anke l-fakultà biex aħna nimxu l qudiem bħala pajjiż u nkunu nistgħu nażlu wkoll anke s-setturi li aħna nixtiequ għandna dik ukoll fakultà nagħmlu.